Kax jibqa' bidu biss. Daqshekk. Ma frar tkun diġà waqaf tron ġifieri. Mort nixtri xi ħwejjeġ. U ma nafx kaċ notajta, il-dressing rooms il-changing rooms tal-ħwienet tal-ħwejjeġ ikollhom mirja mill-ġnub u juru kif tidher mill-ġemb kif x'aktarx qatt ma tara lilek innifsek inti. U meta rajt kif nidher mill-ġemb, stħajt. Stħajt. Abbażaq. Ftit, għandi kurvatura. Kurvatura li aħjar ma kienx hemm. Aħjar li. Mela ma tismana il-chief coach tagħna, Sa jgħidu retreat. Mela. Issa jgħidu li jekk toqgħod ix-xogħol bil-qiegħda fl-istess pożizzjoni ma tkun qed tagħmel l-ebda ġiet il-ġismek, le? Ekku, ara, mhux ġast minħabba li ma tkunx qed tuża kaloriji ron, imma anke ħabba posture, speċjalment minn ħafna minna joqgħod fuq il-mobile u fuq il-laptop inklinat ħafna l-qoddim, illi biżmien l-istess pożizzjoni mbagħad ħadd ikkawżalek ċertu problemi, mon, oks, bajt, bla ma tbejt. Hemm il-konsegwenzi, però hemm alternattivi oħrajn illi ħafna nies qatt forsi ma ddewlhom il moħħhom. Ta' inti kif tista' tibda tuża il-kaloriji flok ma ġemmagħhom fuq ix-xogħol. X'ħan nagħmlu? Number one. Parwidnej. Daħlet telefonata, Ron, m'għandekx għalfejn toqgħod bil-qiegħda. Qont u bdejt ippassiġġa bil-mobile kollox. Disabu li mhux biss qed tiċċaqla allura inti anke l-posture ġi taħjar, imma tgħid għall-erwieħ pereżempju saqajja kif kissirthom fl-aħħar laqgħet niċċaqlaq ħanħossni aħjar mill-ewwel, imma apparti minn hekk anke ħajġuk iktar idejat. Mela meta l-ġisem ikun qed jaħdem, iktar anka ir-rispons tiegħek ħajjaħdem aħjar. Tkun kreattiv jew kreattiva, Tkun kreattiva, forsi toħroġ xi risposta fuqha, insomma inti imdorri fuqhom da. Tkun lesta l-kollox. Ma dik number one, daħlet telefonata importanti li ma nibqgħux bil-qiegħda nimxu u niċċaqalqu. Mela min qiegħed id-dar nisperaw tissegwa qed jgħid iċ-chief coach tagħna Matteus. Għaliex daveru dejat tajbin, dejat sempliċi ma affarijiet żgħar li tista' tagħmilhom anke fuq ix-xogħol jew id-dar. Issa, number two, illum qed jivvintaw anke, da għal minnu x-xogħol mhux għal minnu d-dar. Dawk li jgħidulhom walking desk, xiġifieri, illi inti parti mid-desk stess tiegħek toqgħod bil-wifqa number one. Bil-fors. U għamlu issa treadmill żgħira. Waqt illi inti qiegħed ix-xogħol qed tagħmel ftit passi ħfief u dan. Issa tgħidli murarani jiena din itfaħħa qudiem il-cooker. Ħanerġa' ngħid dan għal min jaħdem speċjalment ġo uffiċċju. Però jiena qed jiġuni f'moħħi anke nies li jaħdmu hawn dal-bini illi jistgħu jagħmlu din biċċa xogħol anke xi editors pereżempju li jistgħu jagħmlu għadi. Ħajjejna ġifieri. Tkun treadmill kbira f'dal-każ. All right. Mela mux kan nistaqsi kalmin. Rosit. Mela, xaħġu għal nistaw namlu kol ron tkun illi aħna anka meta per eżempju dak li jkun jinnaf għanna bżonni batulu SMS, tmur tajdlu titla taraċ u tmur ħdieħ. Hawnhekk per eżempju jiena nitla ħafna taraċ hawnhekk. U għasinjal tajb ġili jek najt il-lanċ li kiku min joqotti law nizel dat taraċ. Flok ma joqotti bil-lift, tajjeb, waqt il-xol, għara kem jistanka jitċaqlaq u jaħraq kaloriji. Mela, din oħra kbira, uża taraċ minn flok il-lift, bniedem flok ma tibatlu SMS, murri ta' għamijaw, tajjeb, anka nafu bizzejiet, inti ħatallimna xinti esperta drama u koll. Illi face-to-face interaction. Di, veru. Ġili anka SMS, jina stess, ġili nibat per eżempju messaċ li fajnija kien friendly, jiftijem ħazin, taqla gwara dinija, meta fil-verita kieku ma tispjega. U ġili l-inkwieta, għax ġili nġiva messaċ, najd da s-senjurek, jew s-senjurek redet fisser, jew. Fisser, dik allura aħjar nevitaw. Speċjalment fuq ix-xogħol min jaħdem ġol istess blokka u tla naqra taraċu jagħmellek tajjeb ukoll. Però, naturalment, l-aktar li jotron huwa anka x'nieklu fuq ix-xogħol. Iġifieri, kemm hawn min illi ġirja break nofsija, ħansib l-ewwel ħanu tal-pastizzi u mmur nixtri minn hemm. Li inti tkun preparata huwa l-qofol. Milli pereżempju tgħid isma' jiena naf minn fejn ħanordna għal mod tal-kelma ħanġib take away, x'għad tiġib li xi selid, xi steak, xi ħaġa. Aħjar minn hekk jekk preparajtu mid-dar. Kelli ftit ċans forsi qob nofsija qabel, l-estate naqra ikel, u ġibtu mija, jo. Għaliex għax dak li ħatikol jista' jpatti għal dak kollu li qed tipprova tagħmel inti u tiċċaqlaq fuq it-telefon u kollox. Ġifieri, kollox ma kollox, ikollok dal-pakkett kollu. Katina. U qabel tmur ix-xogħol wara, hemm xi mod x'tista' tagħmel xi ħaġa żgħira. Bla dubju, ara inti semmejt il-famuż gym, Ron. Sfortunatament għalfejn ħafna drabi l-gym ma jaħdimx. Għax ħafna nies imorru waħedhom. Mela per eżempju jgħidu sma jiena ħammur min jeddi. Allura mek laqas għandek commitment, laqqas imqar ma' ħabib tiegħek. Għax tgħid hu sufficient ikolli update jew ċans immur.
U nafu bizzejiet, iċ-ċans, jekk mhux ħadd ibblukkaħ inti, jekk mhux ħadd tgħid isma' jiena bej is-7 u 8 ħankun hemmhekk, awtomatikament mhux ħadd tasal. Allura trid tibblokka l-ħin. U l-aħjar tibblokka l-ħin, apparti tibblokka l-ħin, sorry, huwa li tiftijem ma' xi ħadd. Tgħid pereżempju ħajmollu Ron u l-cameraman sal-ġim. All right? Dik number 2. L-aħjar ukoll tkun miftijem ma' coach. Għax jekk inti miftijem ma' coach, issa ħi mhux ħanħassar l-aħħar kwarta u għana għannelħ. U l-aħjar ukoll illi sabu l-dan isir fi grupp. Għax inti mhux biss għandek ħabib u coach, imma għandek numru ta' ħbib. U hemm xi motivak, coach. U hemm xi motivak, ikun hemm il-mużika, ikun hemm dal-ambjent. Allura meta jkun hemm dik is-sistema ta' klabb, all right, sabu li anka dik il-vibe, dik il-hype, ħatejnek biex mhux biss tmur darba jew tmur f'jannar imma tibqa' tmur. Għax il-bidla mhux ħassir 50 ġranet ronta. Għandi bżonn nagħna xi żewġ klassi stajbi. Le, ninaqgħod magħhom. Għax xejn nħossni parti minn grupp. U li għandek ukoll meta jkun sistema ta' grupp Ron, m'għandek xans toqgħod ittektek fil-mobile. Dik. Tgħid jien għandi dik in-nofsija mhux ħanoqgħod noħroġ pereżempju tajjeb mill-klikka u noqgħod nibgħat u nċempel u nagħmel ħatħossok skomdu. Allura iktar ma hemm affarijiet illi ma jħallukx titratini, iktar ħajjajnuk ukoll. Issa, sigret żgħir, però importanti ħafna. Min jgħid imma jiena m'għandix ċans. L-aħjar li nagħmlu huwa Għalfej tagħmlu. Għalfej għax insertajt għaw imħadda warajja u qed veru. Ħadda daqsix ma nafx toqgħod tagħmel biha Louis. U bdiet timbuttan il-qudiem jekk tibduni issa infatti. Nider ħafna ħjar. Mela qudiemek hemm. Dik l-aħjar li nista' niderek biex tkunu taf. Ma nidirx ħażin daqs kemm nidher fuq il-kamera, veru? Għajdilhom inti ma jgħidu. Veru, television ukoll minn għandu dat-television design. Dawk mhux fil-verità il-daqs tal-persuna huwa ftit iżgħar ta' ġifieri biex ma timpressjonawx. Ma fl-istess ħin forsi derusa minn spallejk ukoll. Ma jiena veru infatti jaħsbuni water polo player ma nafx għalfejn, ġifieri tiġri li ħafna. Tajjeb ħafna. Konna qed ngħid għal min jgħid li m'għandux ċans. Dik. Il-famuża skuża. L-aħjar mod biex tikreja l-ħin Ron huwa li tqum nofsija qabel, ħalli l-ħajja tiegħek tibda nofsija aktar kmieni. U għalfejn da jgħidulu anke bl-Ingliż magic time. Għax dak il-ħin literalment meta d-dinja dar iqda, laqt doq il-mobile. La inti għandek ċertu affarijiet li huma ta' urġenza fis-sens li ora naqra li ħorġara l waqqa dik għamel irid inwasslu hemm le. Id-dinja dar iqda. Mela f'dik in-nofsija tilħaq tipprepara ħafna affarijiet illi ma tistax tagħmilhom meta jibda l-ġen. Fosthom l-exercise. Ġifiri naf min anka jitrenja fis-6 ta' filgħodu, fil-5 u nofs ta' filgħodu. Għandek frisk. Għandek frisk. Ġieli tasal id-dar, tal-familja dom ħajqumu, mela inti jisek literalment iċċarġajt mhux biss għalihom. Tajjeb għax issa għandek enerġija għalihom imma għall-ġurnata kollha tiegħek. Dik, u jiena qed tipprovat, infatti qed naqra biex inkun onest, qed naqra ktib jismu The 5 AM Club. Tara, smajta di. Veru, ta' Robin Sharp. Tqum fil-5 dik. Ma xed tqum fil-5. Imma bil-mod il-mod qed noqro. Normalment ma nafx tiġrilekx. Illi billej kważi kważi nibdew majnaw, ma tagħmel xejn ta' sugu. Tintefa' tara television jew tara xi series bajnek jaqgħu. Kultant tgħid isma' ħjar nitfi television nofsi aktar kmieni. Ħalli nqum nofsi aktar kmieni għax dik in-nofsija qomt frisk. Qomt fil-kwiet. Ara kemm nista' nagħmel affarijiet prezzjużi. Tantiċipa il-komplement tad-dinja. Meta ħadd ieħor qam bil-panic, inti qomt programmat. U wara xogħol tista' tagħmel ħaġa to unwind bħal speċi. Mhux bħalek, jiġifieri anke sempliċi mixja. Jekk tajt eżempju inti mal-blokka, ipparkjajt naqra l-bot u mxejt naqra sem dik oħra, din nista' nagħmlu anke waqt ix-xogħol, waqt il-break, għalfejn jien għandi mmur ġoħanut tal-pastizzi, meta nista' pereżempju għal mod tal-kelma nitfal headphones f'idnejja u mmur nippassiġġa. Nirrileksja naqra tkun xi mużika tikkalmani, jew inkella tkun xi mużika li toġbok tistimulak tferħek naqra, forsi jkollok ġurnata antipatika taf kif. Allura ħej dik in-nofsija break nistgħu nużawha ħafna ħjar milli nerġgħu nintefgħu nieklu jew infittu jew xini bil-kelma. Tfittet l-kelma. Il-biskutell fil-kafe u fit-te. Allura. U kollha biċċiet żgħar li fl-aħħar mill-aħħar ituna riżultat tajjeb. Ara, għax-xaħam Ron m'hemmx dik ix-xi ħaġa li ħatfaqqas u bajku ħadd iġi. Huma affarijiet illi nagħmlu ta' kuljum, naqra
u bin-naqra tintela l-ġarra. Timtela l-ġarra. Fl-għasant iżvojta trid. Eżatt, aħjar timtela l-ġarra milli timtela zaqkom. Le, ma jaqbilx. Zaqkom. Speċjalment ħabba changing rooms. Ma xek, dawk il-mirja perikolużi. U issa sajf mhux qrib imma eventwalment jasalu u min irid forsi xi naqra ta' beach body. Ekku. Kif jgħidu, veru? Kif jgħidu summer bodies are made in winter. Ekku. Ġifieri inutli jasal Ġunju tajt ara naqra jiena x'mistħija tgħid mhux sejra l-baħar issa. Le. Li kellek tagħmlu qabel. U dit tajba illi normalment speċjalment għal dawk li huma ommijiet min ibagħti l-aktar meta ma tmurx il-baħar. Mhux inti per se, imma tfal. Ġifieri hawn ħafna mamiż li ma jeħdux it-tfal il-baħar jew il-pool għax huma jiddejqu kif jidhru. Li mhijiex fer. Għadmi forsi naqtmana issa għaddej ma l-ewel mistiden Mattejus Grasso qed nitkellmu dwar l-ewel ħaġa kif nistgħu naqsu mux il-naqsu, naħarqu l-kaloriji. Fuq il-xol u Fuq il-xol. Exercises żgħar, sempliċi li forsi xi kultant ma naħsbuhom x'noqogħdu nilagħbu naraw x'tella fuq il-Facebook minn flok, jew noqogħdu ngħiru għal min tella li qiegħed jagħmel xi gym session. U affarijiet oħra x'issa nagħmlu qabel ix-xogħol u wara x-xogħol. U l-qofol huwa dan Ron illi inti mhux biss għax qed nitkellmu fuq kaloriji jew kif ħadd tħossok anke dak il-ħin. Mela jekk inti daħlet telefonata u miexi, kif qed ngħidu il-moħħ ħajħossu aħjar. Qed jirilassa qed jiffunzjona aħjar, ġifieri anke l-mood il-burdata ħadd tkun aħjar ukoll. Allura ta' kulħadd jagħmel qisu average l-istess ħin ix-xogħol, mela jekk jiena naħdem normalment 9 sigħat kuljum 9 sigħat, però dawk id-9 sigħat kif inqattaħħom hemm motu. U jiena opinjoni personali, di forsi mhuwiex il-każ, jiena naħseb illi meta jirnexxielek tkun dixxiplinat fl-ikel u fil-eżerċizzju fiżiku, l-affarijiet l-oħra, xogħol u kif iġġib ruħek mal-ħbieb jew fil-ġurnata, naħseb illi kollox idur magħhom. Naqblu Ron, dak li jgħidulu d-domino effect. U di raġuni oħra ma naħseb dak il-ktieb ħataqra. Illi jekk inti minn filgħodu bdejt, l-affarijiet li għandek tagħmel bdejt tagħmilhom sew, ħajatik dik iċ-ċertu spinta biex l-affarijiet li jmissek tibqa' tagħmilhom sew ukoll. Imma ma nafx għaġġratlek, illi jekk inti tajt għamilt l-alarm għal-5, għamiltlu snooze, soru 5:10 ġa qajjimni. Inti qed tagħti messaġġ lil moħħok illi jisma' jien niġi nitnellaħ mill-pjan li għamilt. Allura inti anke dik iċ-ċertu konfidenza fik innifsek ħadd naqqasha. Għax ħadejt li naqqas biss kont kapaċi inqum fil-ħin, tlift nofsija, kif issa ħanlaħaq nagħmel dik u l-oħra. Allura one thing leads to another kif jgħid. Ġifieri jekk nibdew sodi fil-għodu, għandna nkunu sodi matul il-ġurnata. Jiena nħeġġuġkom ħafna tagħmluha u issa forsi żmien ideali biex nibdew xi ħaġa. Għax għandek sena ġdida m'għandix it-toqol ta' sena fuqna. U allura huwa perjodu fejn veru jekk timmotiva ftit ruħek. Issa huwa żmien illi tista' tagħmilha din biċċa xogħol. L-aħħar ħaġa biex nwaqfek naqra. Anzi fidejk biex tikkonkludi. Alright, tajjeb. Mela biex nikkonkludi kemm importanti li nibdew. X'ironija. Xiġifieri, mela illum huwa l-ħamis. Aw min joqgħod jgħidlek isma' ħej issa nibda mit-tnejn. Jew issa nistenna jien naf ix-xahar li ġej. Jekk ħad toqgħod sejjerek, dejjem ħajinqala xi ħaġa. L-Ingliżi jgħidu don't wait for all the lights to be green. Impossibbli inti titlaq minn tal-pjeta u biex tasal il-melliħa m'intix ħatara lights ħomor waħda. Ħatieqa flem, zebra crossing law, dik hija l-ħajja. Jekk ħati pretendi tgħid jiena ħanoħroġ minn hawn fiex ma jkun hawn ħadd fi triq il-lights kollha huma ħodor, impossibbli tibqa' għal dejjem. L-istess f'ħajjitna. Tgħidx imbagħad. Issa li għandu jiġi merħba bih, tajjeb, però jekk inti tibqa' ffukata fuq x'tixtieq. Eżempju Ronna għalih, il-qofol huwa li jmur jixtri l-qomos u ma jkollux zaqq ibbuzzata. Jekk inti Ron dik iżomma f'moħħok kull filgħodu tgħid imma jien għalfejn sejri training hemm il-ħaqqa żaq. Dik ħadd immotivak biex tibqa' dej. Ħadd ieħor forsi jibża illi jgħaddi minn xi xaddew tal-familja. Mela pereżempju jien naf minn għadda minn xi dijabete, pressjoni, mar tal-qalb. Hemm min jimmotiva ruħu bil-biża. Bil-biża illi ħajġrili bħal dak li jkun. Mela dik tista' tkun motivator ukoll. Ara inti personali x'jgħinek biex inti tiċċaqlaq minn hemm u żommhom f'moħħok għax li jgħod għalik ma jgħodx għalija u ma jgħodx għal min qed jarana. Naħseb kellna konklużjoni ta' veru. U għal żewġ affarijiet veru tajbi, di ta' don't wait for all the lights to be green. Għaliex life is now bħal smej. Ma mhix riklame, kun. Insomma, wara semmejt id-ditta. Grazzi Matteus, ftaħna bil-kbir veru, xejn motivajni konftit. Semmorru għall-ewwel teleshopping li għandna aktar mis-sitta minn ftit ieħor fuq tiru.